Fid-diskors tal-budget f'Novembru li għadda, il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech inħabbar miri ċari ħafna dwar kemm kellhom ikunu d-dejn u d-deficit għal din is-sena. Skont il-miri tal-Ministru Fenech matul din is-sena kollha id-deficit kellu jonqos b'50 miljun euro u id-dejn kellu jiżdied b'100 miljun euro biss. Miċ-ċifri li l-Gvern ippubblika fl-aħħar sigħa dwar id-deficit u d-dejn għall-ewwel 6 xhur tas-sena jirriżulta iżda li sa nofs is-sena il-Gvern jagħti l-bogħod ħafna minn dawn il-miri. Fil-fatt id-deficit li sa tmiem is-sena kellu jonqos 50 miljun euro f'6 xhur biss żdied b'94 miljun euro fuq sena ilu. Biex sa Ġunju id-deficit kien ta' 284 miljun euro. Minnaħa l-oħra id-dejn li supposta tmiem is-sena kellu jiżdied b'100 miljun euro biss, f'6 xhur biss żdied bi 360 miljun euro fuq sena ilu. Biex sa Ġunju id-dejn kien ta' 4 biljun u 800 miljun euro. Jispikka wkoll fl-ewwel 6 xhur tas-sena il-ħlas fi maxxijiet fuq dan id-dejn bi Jannar u Ġunju intefqu 109 miljun euro fuq dawn l-maxxijiet. Fil-fatt l-ispiża fi maxxijiet fuq id-dejn kienet darba u nofs akbar mill-ispiża fuq l-edukazzjoni u 5 darbit akbar mill-ispiża fl-qosma soċjali.